Julian huwa tifel ta' 9 snin li bati minn diżabilità fiżika. Tifel li beda juri din id-diżabilità meta kellu biss 10 xhur. Meta kellu ta' months, kont qed narahom speċi ta' tfal kollha bil-qeda dritti hekk u mitlu hekk. Kelli l-isptar għax Julian twilet preterm. Mbagħad kien irreferini fizjo, CDAU, neurologist u brain MRI ħanaraw x'għandu. Mbagħad minn hemm il-nightmare ta' ħajti. Din is-sitwazzjoni ma qatgħetx qalb il-familja ta' Julian u l-Malta Trust Foundation kienet l-ispalla għalihom. It-tifel tant baqa' juri kuraġġ u determinazzjoni li llum il-ġurnata Julian ifforma parti mit-tim nazzjonali tal-awm tal-Paralympics. Jgħidli thank you meta kemm tieħu paċenzja bija kemm tagħmel kemm tiġri bija xu. Nieħdu ħafna jitrenja swimming mal-Paralympics. Sena l-oħra kellu l-ewwel tal-liqa tiegħu kien ċitat f'Agost. He's lucky jekk ngħidlu. Look count your blessings. Mhux di biss, dik speċi hija ħaġa waħda minn ħajtek. Dan it-tifel huwa wieħed minn bosta li benefikaw mill-Malta Trust Foundation u nhar is-sibt li ġej se tkun qed issir il-maratona ġbir ta' fondi bilan li jinġabru flus għal tfal bħal Julian. Din il-fondazzjoni kienet ġiet imwaqfa mill-President Emeritu Mary Louise Colleiro Preca sabiex jgħinu fost l-oħrajn tfal fuq l-ispettru tal-awtiżmu u tfal b'diżabilitajiet varji. Il-maratona tas-sibt se tixxandar fuq l-istazzjonijiet lokali fosthom Net Television.